għall-ewwel darba, it-teatri Astra u Aurora f'kollaborazzjoni flimkien biex iwasslu żewġ tiljieli ta' mużika ġewwa Għawdex, Diamanti Mużikali. Fid-29 ta' Novembru ser tittella l-ewwel parti ġewwa t-Teatru Astra, waqt li t-tieni parti tkompli ġewwa t-Teatru Aurora fis-6 ta' Deċembru, tħulu għabxejn. Din l-attività ġiet imtella bl-għajnuna tal-Ministeru għal-Għawdex u Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali. Jien, int, aħna Maltin.